Isfel u qdim ta' nemmus nixtri air condition li kelli l-flus forsi norqod aħjar. U f'xi dwejja f'din id-dar mhux li konta ċi palma f'xi Blue Lagoon. Walter Mikallef huwa fost l-aktar kantawturi magħrufa. It-tim tagħna ltaqa' ma' Walter sabiex jitkixxef dwar is-sena tal-kidba u tal-mużika u dwar it-tlaqqih ta' tnejn flimkien. Inħejjeb għal-ħolma fuq fjuri tal-ġonna mal-frifet it-tajjar bil-ġwina qotnija lejn sħab tat-tajjar mal-merżu tiż-żerża għal-radajjar. Kantawtur huwa dak il-persuna, raġel jew mara, fil-każ ta' ma tkun kantawtriċi, li jikteb kemm il-lirika u l-mużika u jkantom ukoll. Sakemm ma jibqax imbagħad tiġi x-xita u jfeċ wara żgħir u x-xemx tajlu jħaddar ħajsir wara Meta konna tfal, għand ommi, kollha konna nkantaw, konna morru passiġġati u nkantaw kanzunetti. Eventualment, bdejt nikteb kanzunetti l-ewwel bl-Ingliż. Tallimt il-kitarra waħdi, mbagħad bil-mod l-ewwel darba ħadna sehem fil-festival tal-YTC jien u ħabib tiegħi, hemmhekk smajt kanzunetta li kienet tal-ġen, Ħondoq ir-Rumin jisimha u tatni d-direzzjoni ta' kif irrid nimxi. Jekk taħdem titġewweġ, aħjar li tiżżewweġ. U taħseb kmieni għal xi żewġ titfal. Hemm min iddabbara kemm inti u l-mara u dawk il-ħlejja li ġew b'xi żball. Normalment jiena nikteb dwar il-ħajja, dak li ngħaddi minnu jien. L-imħabba, l-affarijiet li jdejquni, il-bini eċċessiv li għandna f'dan il-pajjiż fortunatament. In-natura. Miġbura madwarek fejn huma iż-żgħażagħ ta' żmien. Min huma s-srief li qed bellawlhom it-trab li wassalhom sa tmiem. Fejn hija l-ġustizzja li ħambaqna fuqha u dawk illi ħalfu bis-sew. Għax għalkemm it-tuffiħa sabiħa minn barra id-duduna wara minn ġew. L-għażla hija tiegħi li nikteb bil-Malti u bil-Malti biss issa. Għavorja kultant inħarbex xi ħaġa bl-Ingliż, imma inħoss li l-Malti jridu iktar importanza. Illum il-ġurnata għall-Grazzja tal-Alla hawn ħafna li jiktbu bil-Malti u għandhom kanzunetti tajbin ħafna. Jien hija importanti li nikteb bil-Malti. Rridu nżommu ħaj u kull meta sifirt dejjem smajt kanzunetti bl-ilsien ta' dak il-pajjiż. Għaliex li tagħna allura għamilna żmien ma konx issib tisma' kien jeżistu, ma konx tismagħhom fuq il-mezzi tax-xandir. U hemm bżonn li nimbuttawhom iktar. U qiegħda tgħid li tħobbni, qiegħda tgħid li jitrid li tixtieq taqsam miegħi ħajjitha u dak kollu li ma ħaġġib. Li tixtieq taqsam miegħi ħajjitha u dak kollu li ma ħaġġib. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.